Nisa li qegħdin jiskontaw is-sentenza fil-faċilita korrettiva ta' Kordin esebixxew ix-xogħlijiet ta' drab u purtieri li ħadmu huma stess fi żmien ta' 3 xhur. Din bħala parti minn inizjattiva li se twassal biex uħud minnhom ikunu mpjegati f'fabrika privata tal-ħjata. Ħafna minn dawn il-priġunieri qatt ma kienu ħadmu xogħlijiet relatati mal-ħjata. I find very great course. I first time we do this and it's amazing. When you start doing, you don't want to stop. When I started, I was nervous because obviously it's the first time we were doing it. But now I find it like it's fun to make them. You know, it's nice. I didn't want to start to work with the curtains. You know, it's kind of opportunity for us here. So yeah. Ħjata li qatt ma ħdimt, ħjata qatt ma ħedt f'ħajti l-ewwel darba u speċi xi ħaġa li vera għandek sodisfazzjon. Il-priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin urew ix-xogħol tagħhom lill-mara tal-Prim Ministru u Chairperson ta' Marigold Foundation is-Sinjura Michelle Muscat, lill-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia, kif ukoll lill-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Is-Sinjura Michelle Muscat spiegat li din kienet inizjattiva ta' diżinjatur Mary Grace Pisani li organizzat workshop biex għalmet is-sena tal-ħjata lill-ħabsin. Xewqa li kienet ila tberren f'moħħ Mary Grace Pisani. Ovvjament bil-volontà tagħhom talmu vera verament tajjeb u illum għandna dan ir-riżultat verament sabiħ. Michelle Muscat għallet ukoll li l-proġett ta' Mary Grace jaqbel ħafna mal-proġett tal-gvern. Il-flus li dawn il-priġunieri se jaqilgħu minn dan ix-xogħol se jintefgħu fil-kont bankarju tagħhom se jkollhom aċċess għalihom biss meta jiskontaw is-sentenza tagħhom. Is-Sinjura Muscat spiegat li l-inizjattiva permettiet lill-ħamsin biex jużaw il-ħin tagħhom b'mod kostruttiv filwaqt li jiksbu ħiliet li jgħinuhom jintegraw ruħhom aktar faċli fis-soċjeta. Kull idea fil-fatt hi li waqt li qegħdin hawnhekk u qegħdin ovvjament kollhom aktar ħin liberu u ma jużaw dan il-ħin biex mhux biex jirriflettu ma wkoll biex ikollhom l-iskills neċessarji. Bħala l-President tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat tad-donazzjoni ta' 2 magni tal-ħjata lill-Fondazzjoni Rise. Bil-fatt Marigold Foundation lan taħaj li taj fundazzjoni toħra aġenziji jaqdit organizzazzjoni li kunet jgħamlu xaġa taġid f'dan il-kas Rise Foundation għadet għamil xaġa importanti ħafna mal inmates tawnek dawna inmates li ħanerġgħu aħna ninsibu għom lura fis-soċjetà wara ċertu żmien u għalhekk huwa importanti ħafna li dawn jiġu empowered. Il-maġġoranza tal-priġunieri li daħlu għal dan il-kors kienu barranin u għalhekk is-Sinjura Muscat ħeġġet biex aktar Maltin jieħdu din l-inizjattiva.